Il-Kummissjoni Ewropea wissiet lil 8 pajjiżi fosthom Malta dwar deficit eċċessiv tal-budgets tagħhom. Il-Kummissjoni Ewropea minn barra Malta wissiet ukoll il-Belġju, Franza, l-Italja, l-Ungerija, il-Polonja u Slovakkja u dwar ir-Rumanija l-Kummissjoni anke akkużata li ma tatx każ twissijiet maħruġa aktar qabel. Il-Kummissjoni Ewropea stqarret illi fid-dawl ta' dan kollu mistennija tipproponi lill-Kunsill Ewropew biex ix-xahar id-dieħel jiftaħ proċeduri ta' deficit eċċessiv fil-konfront ta' dawn il-pajjiżi. Dwar Malta l-Kummissjoni Ewropea tagħmel 4 rakkomandazzjonijiet li l-pajjiż iressaq pjan fil-ħin għal struttura fiskali u talbet ukoll il-Gvern Malti biex jaqta' sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija sa tmiem ix-xitwa li ġejja. Rakkomandazzjoni oħra hija biex Malta tkompli timplementa l-pjan ta' rkupru u reżiljenza u anke tlesti sa Awwissu 2026 l-investimenti fir-riformi tal-pjan Ewropew għal qalba jlin mill-fuels li jniġsu. Il-Kummissjoni Ewropea ħeġġet lil Malta iżżid il-pass fl-użu ta' sorsi ta' enerġija li tiġġedded u biex ittejjeb il-kwalità u l-effiċjenza tat-trasport pubbliku. Talbet ukoll li jittieħdu miżuri ħalli jitnaqqas l-iżbilanċ tan-nuqqas tal-ħiliet fis-suq tax-xogħol u biex il-pajjiż jieħu l-miżuri neċessarji għat-trażin tal-konġestjoni tat-traffiku. F'reazzjoni l-Gvern Malti qal li fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea osservat ukoll li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber pass akbar minn stati membri oħra din is-sena u d-dieħla. Tkabbir li l-Gvern żied jgħid mistenni jkun imbuttat mill-esportazzjoni u konsum lokali. Bl-istess mod l-istqarrija tal-Gvern irreferit ukoll l-rata tal-inflazzjoni li mistennija titnaqqas bin-nofs sas-sena d-dieħla u qal li dan jikkonferma l-politika tal-Gvern li jkompli jippromuovi l-istabilità fil-prezzijiet. Il-Gvern Malti tenna l-impenn li jkompli jwettaq b'mod effettiv il-pjan ta' rkupru u reżiljenza fosthom 4 investimenti f'sistema ta' enerġija li tiġġedded u bit-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Dwar il-qagħda finanzjarja l-Gvern qal li tnaqqis fid-deficit se jkompli fis-snin li ġejjin u dan mistenni jonqos b'0.5% kull sena sakemm fuq medda ta' 4 snin jinżel taħt 3% skont dak maqbul fil-qafas ta' governanza ekonomika. Intqal li l-Gvern qed ikompli jtejjeb il-ħiliet fis-suq tax-xogħol b'diversi inizjattivi fosthom l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni bejn l-2024 u l-2030. Dwar l-infrastruttura, toroq u trasport, il-Gvern qal li tul l-aħħar snin kompla l-investiment b'saħħtu biex tissaħħaħ l-infrastruttura tat trasport kemm fit-toroq u anke b'konnessjonijiet bil-baħar. L-istess kif qed isir fit-toroq bi proġetti ġodda b'mod partikolari bil-proġett TEN-T.